Il-qorti tal-Maġistrati ddeċidiet li hemm biżżejjed provi biex l-akkużati jgħaddu ġuri brabta mal-inkjesta maġisterjali 17 Black. Il-ħamis wara nofsinhar reġgħu bdew il-proċeduri kriminali kontra l-eks Ministru Konrad Mizzi, l-eks Chief of Staff Kastilja Kiċ Kembri, id-diretturi tal-Electrogas Jurgen Fenek u Paula Pabbologna, l-accountants Brian Tonna u Karcini u Mario Pulicino, l-aġent lokali tat-tanker tal-ħażna tal-gass li qed iħaddem il-power station ibbażata f'Dellimara. Dawn kollha qed iwieġbu mhux ħatja tal-akkużi miġubin kontrihom. Fis-seduta ntqal li fil-waqt li d-diviża mhux se tagħmel sottomissjonijiet fuq il-prima faċe dan m'għandux jittieħed bħalli kieku ma jaqblu illi kien hemm biżżejjed raġunijiet biex il-klijenti tagħhom jgħaddu ġuri. Il-prosekuzzjoni qalet li se tagħmel kif tgħid il-qorti. Is-seduta ġiet sospiża għal ftit ħin u wara 20 minuta l-Maġistrat Rachel Montebello reġgħet daħlet fl-awla u qrat id-deċiżjoni u qalet illi mal-ewwel daqqatajn l-akkużati kellhom każ xi jwieġbu peress li kien hemm il-possibilità li jinstabu ħatja ta' akkuża waħda jew aktar. Is-seduta ġiet aġġornata għad-9 ta' April fl-10 ta' filgħodu. Intant il-prosekuzzjoni qalet illi ma kienx hemm bżonn li jiġi allokat ħafna ħin peress li l-evidenza kienet inġabret fl-inkjesta maġisterjali fejn xiedu il fuq minn 150 xhud.